L-ewwel domanda fuqhom kulħadd rigward l-elezzjoni. X'inhi d-deċiżjoni dan ir-rigward din is-sena ħadd tiġi fi żmienha f'Ġunju li ġej, u t-tieni domanda hija dwar il-kumpanija kemm huwa importanti li l-pajjiż imexxi kultura għal daw l-imprenditorja hawnhekk biex l-investimenti jkomplu jitkatru. Glenn, l-elezzjoni hija fuq kulħadd għaliex kellna kap ta' oppożizzjoni illi derlu li kellu jipprova joħloq inċertezza għaliex sfortunatament ikolli ngħid li għandna oppożizzjoni illi meta tara li n-negozji sejrin tajbin u l-poplu kuntent tara x'tivvinta biex tipprova toħloq inċertezza. Jien dik l-inċertezza żgur li mhux se nħalliha hemmhekk u għaldaqstant. Jien dejjem għad se jkun hemm kriterju wieħed li jiddetta meta issir l-elezzjoni ġenerali li huwa dak tal-interess nazzjonali. Jiena ma jidhirlix illi huwa fl-interess nazzjonali li elezzjoni ssir din is-sena u għaldaqstant l-elezzjoni ssir fis-sena li hija skedata jiġifieri fis-sena 2022. Rigward ħawġeb it-tieni domanda issa naħseb kont ċar ħafna fir-risposta.